Raġel ġie ordnat mill-qorti jagħti kumpens ta' iżjed minn 64,000 euro lil raġel ieħor li tajjar waqt li kien qed jgħin koppja bid-derrota tal-karozza. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2011 fl-Imqabba. Fil-qorti intqal kif il-vittma niżel jgħin raġel li niżillu tajjer u sakemm kien baxxut laqtitu vettura. Il-vittma li dak iż-żmien kellu 25 sena ittieħed l-isptar u dam 9 tiem jiena tal-kura. Minħabba dan l-inċident, il-vittma sofra diżabilità permanenti ta' 15%. Marokkina ta' 46 sena li tgħix San Pawl il-Baħar intbatet 37 xahar ħabs wara li ammettiet li serqet minn appartamenti. Fil-qorti intqal kif dan is-serq seħħ bejn Mejju u Ġunju li għadda u l-mara nstabet ħatja li kisret il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest u li hija reċediva. Intqal kif serqa minnhom insterqu 2,700 euro fi flus kontanti f'waħda mir-residenzi. Hekk kif fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Francesco Fenek u Lorin Scicluna li jinsabu akkużati bil-qtil tal-Assana Sisse ġew ippreżentati pistoli u 8 kaxxi ta' munizzjon. Fil-qorti intqal kif fid-dar ta' Lorin Scicluna instabu 3 pistoli u kaxxi ta' munizzjon. Kirurgu li xehed fil-qorti qal li l-vittma li ħorf dan l-inċident weġġa' gravi u sa 5 xhur wara il-feriti kienu għadhom gravi. Awstrijak ta' 29 sena instab ħati li waqt li kien fis-sakra daħal ikisser ġo ħanut tal-fast food f'San Ġiljan hekk kif ħaseb li l-ħanut kien miftuħ. Wara l-imputat għeddet żewġ uffiċjali tal-pulizija u kiser il-paċi pubblika. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Dorin Clark tagħtu l-libertà kkundizzjonata għal sena u weħel 100 euro hekk kif kien bla maskra.